ċempirti Clifton u kem ħad gost him minnom etlu fakkarni daqxejn. La Rusa xi sima. U qabżet għatli Therese fadel ġo. Pero ngħidilkom għal xiex ħad gost illi għax kienu flimkien. U hekk għandu jkun. U dan huwa l-messaġġ li nixtieq nagħtikom il-lejla. Sibu ħin għal xulxin. Jina Clifton, nħu lilek, Therese, b'Marti, nwedek, zom ruħi fidillejk, fis it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa, u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Jina Therese, nħu lilek Clifton b'żewġi, nwedek li nżomm ruħi fidila lejk, fir-riżq it-tajjeb u l-ħażin, fil-mart u fis-saħħa, u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha.